Sal-aħħar ta' din is-sena Malta qed tippjana tippreżenta t-tielet talba tagħha lill-Kummissjoni Ewropea għal pagament mill-Pjan tal-Kupru u Reżiljenza l-RRP minn fondi Ewropej. Daħreġ waqt konferenza ta' rappreżentanza l-Kummissjoni Ewropea f'Malta li trattat il-Pjan tal-Kupru u Reżiljenza. Il-Pjan ta' Malta ġie approvat f'Settembru ta' 3 snin ilu meta fostna ġiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Il-Pjan Malti ġie deskritt bħala l-aktar ħabib tal-ambjent li ġie approvat fl-Unjoni Ewropea hekk kif fih ferm iżjed inizjattivi ambjentali minn dak li kien mitlub mill-Kummissjoni fejn 70% mill-pjan lokali u favur l-ambjent u l-qalba diġitali. F'dan il-pjan Ewropew magħruf bħala Next Generation EU sar wara id-daqqa tal-pandemija globali. Aktar kmieni din is-sena, Malta ħadet it-tieni pagament ta' kważi 59 miljun euro mill-istess pjan. Fil-konferenza l-erba' filgħodu, is-Segretarju Permanenti responsabbli mill-Fondi Ewropej, Jonathan Vassallo, qal li dawn il-fondi waslu biex sar aktar taħriġ fis-settur tal-kostruzzjoni, saret l-elettrifikazzjoni tat-trasport pubbliku, taħriġ għall-allima u anke saru riformi fil-ġlieda kontra il-korruzzjoni u l-ħasil ta' flus. L-Aġent Kap ta' rappreżentanza l-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Mark Vella, semma kif dawn il-fondi waslu għal titjib ta' kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini.